dan il-kwiet posta skiet sagrament divin waħdi f'dan il-ħin dan it-tempju mqaddes ħarsi lejk O Ġesu maħbub ħabib ta' tant qlub għamel li kull ħsieb minn moħħi jdub nemmen O Ġesu li inta tinsab qed tistenna b'sabar lilna l-koll biex tqasmilna b'xejn dan is-sagrament lajn li dejn it-toma ma jħossux nolli dejja il-fuq għall-għajnuna nerfa' ħarsti lilin lejn l-għoljiet qalbi trid il-mistrieħ bot mid-dinja u r-ruħ dan il-kwiet posta skiet f'dik id-dar tul il-lejl u n-nar jiena u nħdejk nitaxxaq bħat-tfal żgħar ħoġor il-missier imħadnin flimkien nitkellmu bejnietna intu jien le ma jistħoqlix li l-qalbi tżur imma jidlimu lej fejn trid nimmur għalek ġejt hawnhekk ġejt biex jiena nfieq int li inti l-ħajja sewwa triq nolli dejja il-fuq għall-għajnuna nerfa' ħarsti lilin mill-għoljiet qalbi trid il-mistrieħ bot mid-dinja u r-ruħ dan il-kwiet posta skiet